Għal raqda komda u mistriħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. Boxin sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28. It-temp fuq il-Gżejjer Maltin illum kien ftit imsaħħab u birriħ. L-ogħla temperatura 24 grad Celsius. M'għamlet l-ebda xita fl-aħħar 24 siegħa. Xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 308 mm.6. Nagħtu ħarsa lejn kif mistenni jkun it-temp għadha u fl-erba' tiegħim ta' wara. It-temp mistenni jkun bħal bit iżolati tax-xita li jistgħu jkunu birrat matul il-lejl li ġej li jsir ftit imsaħħab matul il-jum. Rieħ mill-Majjistral forza 4 li jdur lejn il-Punent forza 2. L-ogħla temperatura 21 grad Celsius, l-inqas 18 grad, tal-baħar 21 grad Celsius, indiċi tar-raġġi UV 4. L-erba, it-temp mistenni jkun b'maltempati birrat. Il-ħamis, it-temp mistenni jkun ftit imsaħħab. Il-ġimgħa, it-temp mistenni jkun b'maltempati birrat. U s-sibt it-temp mistenni jkun pjuttost imsaħħab. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li qed jinġib lilkom mis-sit elettroniku maltaweather.com. Għal raqda komda u mistrieħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. Boxin sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28.